Mis-serqa ta' kilogrammi kbar ta' droga mill-barracks tal-AFM, il-kollass tal-binja f'Paċeville, is-suppost riformi fl-inkjesti u l-ippjanar sal-elezzjoni li rat lil Alex Borch bħala l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Matul din is-sena ġraw bosta avvenimenti illi sawru s-sena 2025 minn traċedji għal skandli ġodda u saħansitra bidla fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, sena li bosta ġurnali wkoll iddeskrivewa bħala waħda mimlija stejjer li żammew lil poplu jsegwi dak li kien għaddej. F'din is-sena il-Partit Laburista fil-Gvern għal darb'oħra reġa' kien fiċ-ċentru ta' allegazzjonijiet serji fosthom riformi li bosta qdiet u anke l-Partit Nazzjonalista kkundannaw. Fil-bidu ta' din is-sena daħlu fis-seħħ il-liġijiet ġodda dwar il-ftuħ ta' inkjesti maġisterjali li issa jirrestrinġu liċ-ċittadin milli jmur għand maġistrat u jitlob għal investigazzjoni u ftuħ ta' inkjesta li ma riforma l-Partit Nazzjonalista kien ivvota kontrija fil-Parlament u deskrivija bħala riforma li ser tkompli tirrestrinġi drittijiet ta' ċittadini sabiex ikomplu jiġu salvagwardjati l-interessi ta' dawk tal-qalba. Apparti minn hekk fejn jidħlu riformi u emendi fil-liġi kien hemm ukoll l-emendi fil-liġijiet tal-ippjanar li ħolqu furur sħiħ fost il-poplu bi protesti kbar li ħonqu t-toroq tal-Belt Valletta għajta waħda favur l-ambjent li ser ikompli jaqla daqqa oħra jekk il-Labor ma jbiddilx dak li qed jipproponi. Matul din is-sena sfortunatament rajna bosta inċidenti tant li t-toroq Maltin ħallew 18 vittma. Fost dan kollu kien hemm ukoll id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea dwar il-beħ tal-passaporti li ratet tmiem ta' din l-iskema minħabba beħ li dawk li l-qorti deskrivietom bħala bla konnessjoni mal-Istat Malti u sussegwentament mal-Unjoni Ewropea. Storja notevoli u xokkanti li ġelet lill-Ministru tal-Intern Byron Camilleri joffri r-reżenja tiegħu kienet is-serqa kbira li seħħet mill-barracks tal-AFM dan hekk kif bejn il-lejl ta' 22 u 23 ta' frar insterqu mal-132 kilogramma reżina tal-kannabis mill-istess kwartieri tal-Armata b'inkjesta sussegwenti tappella għal riformi u tisħiħ fl-Armata Maltija u l-premises tagħha. Wara dan kollu, Abela maċċettax ir-reżenja tiegħu. Matul din is-sena kien hemm ukoll stejjer u allegazzjonijiet ta' korruzzjoni mill-ġdid mill-qalba tal-Labor. Mill-każ ta' Roderick Galdes li għadu jrid iwieġeb dwar allegazzjonijiet serji ta' ġid mhux spjegat sal-każ 17 Black li din is-sena ħalla lil Konrad Mizzi u Keith Schembri fost l-oħrajn b'akkużi kriminali ġodda. Intant kien hemm ukoll id-deċiżjoni ta' Tribunal Internazzjonali dwar il-każ ta' Vitals u Stewart li ma' deċiżjoni konfermat il-frodi mwettqa fuq il-poplu Malti, tant li tribunal iddeskriva lill-poplu bħala vittma fl-istess sentenza li ma' deċiżjoni il-Partit Laburista fil-Gvern prova jqarraq billi saħaq illi b'xi mod rebaħ pajjiżna anki jekk ħareġ biċ-ċar anke mill-kawżi kostituzzjonali li l-poplu Malti u Awċi ħallas il-miljuni kbar ta' euro biex baqa' mingħajr l-investimenti mwiet. Intant fost l-aktar avvenimenti li ġibdu attenzjoni kienet bla dubju l-elezzjoni għal kamp ġdid tal-Partit Nazzjonalista li ma' elezzjoni ġabet ukoll magħha entużjażmu ġdid fost il-partitarji tal-Partit Nazzjonalista u anki l-Maltin li jixtiequ alternattiva għal dan il-gvern. Alex Borch jibda jimplementa dak kollu li wiet, tant li rajna wkoll it-twaqqif ta' bosta karigi ġodda, enerġija ġdida u anki l-preżentazzjoni tal-kontijiet awditjati tal-Partit Nazzjonalista. Dan apparti li t-tesserati żdiedu bi 3000 persuna, inkluż ħafna żgħażagħ.